Prim Ministru Robert Abela inaugura hangar State of the Art ta' kumpanija Maltija tal-avjazzjoni Falcon Aviation Engineering. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, ġi spjegat li dan l-investimentu maqsum f'żewġ fażijiet ta' 5 miljun euro. Il-hangar il-ġdid fuq medda ta' 1200 metru kwadru inbena finqas minn 20 xahar u se jkompli jgħin fl-operat tal-kumpanija biex tagħmel manutenzjoni fuq ajruplani li jaħdmu wkoll b'operat sostenibbli. Sussegwentament il-kumpanija Maltija qiegħda fil-proċess li tikseb ċertifikat importanti biex tkompli timraħ fis-settur tal-manutenzjoni tal-ajruplani billi tkun tista' tagħti servizz fuq turboprop u ajruplani magħrufa bħala small jet aircraft. Il-Prim Ministru fisser dan il-proġett bħala fiduċja f'pajjiżna. Li terġa' tara investitur lokali illi jinvesti f'dan il-hangar, għamel investimenti oħrajn u tant qed jattratta studenti fl-akkademja tiegħu. Waqt li nnota l-20 anniversarju mitwelita din il-kumpanija, Dr. Abela semma kif pajjiżna jrid ikompli jkabbar ir-reġistru tal-ajruplani. Qal li l-Viżjoni Malta 2050 titkellem ukoll dwar il-ħtieġa li l-qasam tal-MRO jiddiversifika anke f'tipi differenti ta' ajruplani bħal dawk li ġorru l-merkanzija u executive jets. Qal li Viżjoni Malta 2050 għandha miri ċari biex din l-industrija tkompli teċċella fosthom it-tkabbir f'dan is-settur jitla minn 700 miljun euro li llum għal bejn 2.8 biljun euro u 3.3 biljun euro ta' 10 snin oħra. Kompla li kull settur jagħmel suċċess bis-saħħa tal-ħaddiema u t-taħriġ u għalhekk pajjiżna qed jinvesti fit-talent Malti fosthom l-inizjattiva tal-Malta Enterprise Flemcast Choose Aviation biex jitħajru aktar żgħażagħ jibdew jitħarġu u eventwalment jaqbdu karriera fis-settur tal-avjazzjoni. Meta tara dan l-investiment kemm f'din l-infrastruttura, però lil mill-infrastruttura wkoll fir-riżorsa umana, tara kemm dan il-pajjiż Malta kif għad fid-diskors tiegħi verament l-art tal-opportunitajiet. Għaliex l-investituri għandhom tant kuraġġ illi mhux jinvestu f'pajjiżi oħra, ma jinvestu ġewwa dan il-pajjiż għax jafu li dak l-investiment se jkun qed jirnexxi. Intant waqt l-inaugurazzjoni tkellem ukoll id-direttur maniġerjali tal-kumpanija, il-Kaptan Ray Zarb, li aċċenna għal Diamond Aircraft Industries, kumpanija li aċċettat li tikkollabora ma' Falcon Aviation Engineering fuq il-manutenzjoni tal-ajruplani. Tem li l-qagħda strateġika ta' Malta tgħin li l-kumpanija tkun ħolqa importanti għall-Ewropa u l-Afrika ta' fuq.